Fondazzjoni Sebħ tmexxi 4 tidjar ta' tfal, Dar Fraddigu, Dar San Nikola, Dar Sagra Familja u Dar Santa Teresa. Il-fondazzjoni tħossib ukoll servizz fil-komunità residenti tal-Ħamrun u l-Marsa. Id-djar ta' tfal ta' Fondazzjoni Sebħ huma magħmula minn appartamenti żgħar li jieħdu sa massimu ta' 6 tfal fejn l-aħwa jibqgħu jgħixu flimkien u l-fondazzjoni tagħmel minn kollox biex dawn ikollhom ambjent jixbaħ dak tal-familji fid-djar. Min sena ilu il-Fondazzjoni Children in Need bdiet taħdem fuq proġett ta' 3 snin li permezz tiegħu tipprovdi l-psikoterapisti fid-djar ta' tfal ta' Fondazzjoni Sebħ, kif spjegalna l-fundatur u ċ-chairman tal-Fondazzjoni Daniela Bela. Minn barra li se tipprovdi l-psikoterapisti, il-Fondazzjoni Children in Need qed taħdem biex ikun hemm kmamar u spazji apposta. Bħala fondazzjoni għandna diversi proġetti li jgħinu tfal li huma fil-bżonn. Iżda f'dal każ partikolari sena ilu aħna bdejna proġett fejn impjegajna numru ta' terapisti tagħna stess li poġġejnihom ġo numru ta' homes biex ikunu jistgħu jagħtu attenzjoni kontinwa lil tfal li huma under care u matul din is-sena skoprejna wkoll li ikun idonej jekk ikun hemm faċilitajiet ukoll fejn daw is-sessjoni ta' terapija jingħataw f'environment li huwa safe. Daniela Bela qal li l-fatt li t-tfalek m'għandhomx għal xi jiċċaqalqu mid-dar u jmorru f'post ieħor għat-terapija tajnhom ħafna fl-aspett holistiku ta' ħajjithom. Għaldaqstant iddeċidejna li niżviluppaw state of the art facilities fejn daw it-tfal ikunu jistgħu jesprimu ruhom bl-aktar mod liberu, bl-aktar mod privat biex jiftħu qalbhom u jixxerjaw mat-terapisti tagħhom daw it-trawmi kultant trawmi kbar ħafna li għaddew minnhom f'żmien daqshekk ta' ċkunija tagħhom. Fl-4 ta' Ottubru li ġej Malta Enterprise se tfakkar l-20 anniversarju mit-twaqqif tagħha permezz tal-kunċert Laudate Dominum li se jittella fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-flus li se jitlu minn dan il-kunċert se jmorru għall-Fondazzjoni Children in Need.